Darren De Bono, magħruf bħala Topo, kien kundannat 10 snin u nofs ħabs u multat 18,000 euro wara li ammetta l-involviment tiegħu fl-attentat hold-up fuq il-kwartieri tal-HSBC f'Ħal-Qormi fl-2010. Din l-aħbar kienet konfermata fl-istess jum li fih suppost kellu jibda il-ġuri ta' Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu, ġuri li ġie differit sinedije minħabba li dan irid jagħti d-depożizzjoni tiegħu fil-kumpilazzjoni li trid terġa' tinfetaħ dwar il-każ. Il-ġuri kien pospost minħabba talba tal-aħħar minuta mill-Avukat Ġenerali biex it-Topo jiġi ammess bħala xhud tal-prosekuzzjoni fl-istadju tal-proċess. Il-qorti ġiet informata li De Bono xtaq iwieġeb li huwa ħati tal-involviment tiegħu fl-attentat ta' serqa u li kien se jixed kontra Vince Muscat. Il-prosekuzzjoni ridet li l-pena fil-konfront ta' De Bono tkun dik ta' 12 sena ħabs fil-waqt li d-diviża bdiet titlob għal pena ta' 9 snin. Dan hekk kif il-qorti l-4 filgħaxija fetħet b'urġenza fejn kien ippreżentat rikors mill-avukat Edward Gatt fisem il-klijent tiegħu Darren De Bono li kienet jgħid li l-klijent tiegħu kienet jammetti wara ftehim mal-prosekuzzjoni u kien deċiż ukoll li l-akkuża ta' attentat ta' qtil tinżel għal waħda ta' attentat ta' feriti gravi fil-konfront ta' żewġ pulizija. L-avukati Roberto Montaldo u Franco De Bono talbu l-qorti biex ikollhom ftit ta' żmien biex jagħtu parir il-klijent tagħhom fid-dawl ta' rivelazzjonijiet tal-medja peress li mill-4 filgħaxija ma kellhomx l-opportunità li jagħmlu dan. De Bono qal li kien għadu qed iġib il-kwistjoni għall-attenzjoni tal-qorti e kif il-medja kienet qed tagħmel xogħla iżda insista fuq id-dritt għal smigħ ġust u sostna li d-difiża temel il-ġuri għandu jkun pospost. Il-qorti qalet li taqbel mal-ewwel argument li sakemm il-ġurati jiġu magħżula u iżolati m'għandu jsir l-ebda rapportaġġ dwar dan il-proċess. L-avukat Giannella Busutti li flimkien mal-avukat Francesco Refalo kienet qed tmexxi l-prosekuzzjoni ikkundannatu wkoll il-leaks iżda qalet li hija sorpriża li De Bono iddejjaq bil-leaks li seħħew fl-aħħar sigħat iżda mhux bil-leaks kollha fil-jiem u l-ġimgħat ta' qabel il-ġuri.